From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu nġabru għal dan il-mument sabiħ ta' talb flimkien nsellem lill-morda kollha, lill-anzjani fid-djar tal-anzjani, lil dawk kollha li qegħdin isekuna anke mid-djar. Hekk illum mod speċjali xtaqt li nitolbu għall-morda kollha. Jew nitolbu għal xulxin biex il-mulej jkompli jagħtina l-kuraġġ u l-għajnuna f'kull mument tal-ħajja tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għatina mulej li l-Ispiritu Qaddis tiegħek isawwab fuqna b'qawwa kbira id-doni tiegħu u jagħmel li nkunu dejjem noġbuk u li ngħixu skont ir-rida tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, billi l-fizzjal rid jaf sewwa biex il-lut kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jiltaqgħu l-qassissin il-kbar u s-Sinedriju kollu, imbagħad bagħad iġib lil Pawlu u resqu qudiemhom. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud kienu min-naħa ta' Saduċej u oħrajn min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajjat fis-Sinedriju: ħuti, jien Fariżew u bien il-Fariżej, u għalhekk li qiegħed isir ħaqq minni minħabba t-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif għalhekk għamet tilwima bejn il-Fariżej u s-Saduċej u l-ġemgħa nqasmet. Għax is-Saduċej jgħidu li la hemm qawmien minn bejn l-imwiet, la anġli u lanqas spirti, waqt li l-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir. Xi kittieba tan-naħa tal-Fariżej qamu u bdew jieħduha bil-qawwa kollha mal-oħrajn u jgħidu: aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem, min jaf kellmux xi spirtu jew anġlu. It-tilwim aktar kiber u għalhekk il-fizzjal billi beża li se jtirtqu lil Pawlu ordna lis-soldati jinżlu jaħtfuh minn nofshom u jieħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara il-mulej derlu qallu: għamel il-qalb, kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm, hekk ukoll jeħtieġ li tagħti xhieda f'Ruma. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien: ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Ħarisni o Alla għax fik jien niskenn. Jien għedt il-mulej int sidi. Mulej inti sem tal-wirt u r-risq tiegħi.
inti żomm fidejk xortija. Flimkien? ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Imbierek lil-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Flimkien? ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Flimkien? ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem flemintek. ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħajkunu l-koll ħaġa waħda, kif int fija missier u jiena fik, biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Minix nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu lkoll ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina, biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-glorja li inti tajt lili jiena tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox. Ħalli d-dinja taraf li inti batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni jkunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien, biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni jint, għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma rfitekx, imma jiena raftek u dawn narfu li inti batni. U jiena rrafthom ismek u għad narrafulhom iżjed, biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kelma li għadna kif smajna llum fl-Evanġelju għandha repetizzjoni qawwija f'din it-talba li Ġesu qed jagħmel lill-missier ħajkunu lkoll ħaġa waħda. Din hija repetizzjoni illi turi verament x'hemm fil-qalb ta' Ġesu f'din it-talba lejn il-missier, jixtieq li aħna l-bnedmin inkunu ħaġa waħda bejnietna u maqudin miegħu. U allura llum il-mistoqsija riflessjoni flimkien irdu nagħmlu din. Jien x'qed nagħmel biex fil-prattika naħdem għal din ix-xewqa li hemm fil-qalb ta' Ġesu li nkunu ħaġa waħda. X'qed nagħmel jien fil-ħajja ta' kuljum? U ħana ftit suġġerimenti, ftit għajnuniet kif aħna nistgħu naħdmu verament fil-ħajja personali tagħna biex inkunu ħaġa waħda ma' Alla u anki bejnietna. L-ewwel ħaġa illi rridu insibu il-ħin. Ħin għandna għal kollox. Però il-ħin li jien inkun mal-mulej, il-ħin li jien inkun mal-eżiż tiegħi. U naħseb dan huwa importanti ħafna f'dinja maġla minn ħaġa għall-oħra, imlejna l-ħajja tagħna b'wisq affarijiet, irridu nagħmlu kollox, u tispiċċa tkun qed tagħmel vera kollox mingħajr ma tħati ħin għall uliedek, għall ġenituri, għal sħabek, għan nies ta' madwarek. U din tista' tkun ta' żvantaġġ
biex inkunu qed inwettqu din ix-xewqa li Ġesu għandu fil-qalb tiegħu li nkunu ħaġa waħda. Xi ħaġa oħra wkoll li nistgħu naħsbu ftit fuqha hija mhux inbilli nkunu ħdejn xulxin ma' xulxin, imma li nagħtu attenzjoni għal bżonnijiet ta' xulxin. Jista' jkollna nies madwarna fil-ħajja normali ta' kuljum illi għandhom bżonn l-għajnuna u aħna maħniex nindunaw. Aljenati bl-affarijiet tagħna, aljenati b'ħafna affarijiet madwarna. U hemm persuni li għandhom bżonn l-għajnuna, għandhom bżonn l-attenzjoni u aħna maħniex nindunaw biha dik il-persuna. U mhux biss l-attenzjoni imma anki s-smieħ li inti tisma' b'attenzjoni, li inti tisma' dak li jkun x'qed jipprova jgħidlek għax hemmhekk hemm periklu li jekk ma nifhmux il-xulxin ma nkunux ħaġa waħda. Biex inkunu ħaġa waħda, irridu nkunu attenti għal bżonnijiet ta' xulxin u rridu nkunu kapaċi nisimgħu u nifhmu lil xulxin. Inkella ikun hemm ħafna nuqqas ta' ftehim ma nifhmux il-xulxin sew. Xi ħaġa oħra biex aħna nwettqu din ix-xewqa ta' Ġesu li nkunu ħaġa waħda bejnietna flimkien huwa d-dialogu. Fir-relazzjoni tiegħi ma' Alla, d-dialogu huwa l-ħin tat-talb. Imma fil-ħin ta' flimkien aħna mhux biss illi rridu nkunu preżenti u attenti, imma rridu nkunu kapaċi niddialogaw. Kapaċi niddialogaw b'idejat differenti. Kapaċi niddialogaw u nibqgħu nuru r-rispett lejn xulxin. Kapaċi niddialogaw fuq diversi suġġetti, mhux dejjem fuq is-suġġett li joġob lili, xi kultant irid niddiskuti u nitkellem fuq is-suġġett li joġob lil ħaddieħor ukoll. U naħseb li dan huma wkoll hekk punti ta' riflessjonijin verament qed naħdem fil-ħajja tiegħi biex inwettaq din ix-xewqa kbira li għandu Ġesu. Li jgħidha lil missier ħajkunu lkoll ħaġa waħda bejnietna u ħaġa waħda maqudin anki mal-mulej. Xi kultant illum qegħdin nitolbu f'dil qudiesa b'mod speċjali għall-morda. Xi kultant ma jkunx hemm kliem għax għadni kif semmejt id-dialogu. Xi kultant li tkun sieket, li tkun preżenti għal persuna l-oħra, li qed tagħti sapport anki bil-preżenza tiegħek, ikun ukoll importanti. Għax hemm ċertu sitwazzjonijiet diffiċli ta' mart, ta' problemi, illi mhux lakemm taqbad u titkellem, mhux lakemm issib il-kliem adattat għal persuna l-oħra, u xi kultant il-preżenza tagħna, is-sapport tagħna sieket jista' jkun ukoll qawwi u importanti biex aħna nkunu verament ħaġa waħda, biex inkunu qed inwettqu din l-idea, din ix-xewqa ta' Ġesu fit-talba tiegħu. Anki xi ħaġa oħra illi nistgħu forsi naħsbu fuqha biex inkunu ħaġa waħda, il-kapaċità li naħdmu flimkien. Il-kapaċità li nagħtu l-għajnuna lil xulxin imma li naħdmu flimkien. Jiġifieri il-ħidma f'tim, fi grupp, il-ħidma bejnietna bħala familja li aħna nagħtu dan il-rigal lil xulxin li kapaċi naħdmu flimkien. Din ukoll hija xewqa ta' Ġesu li jarana naħdmu flimkien għal ġid tal-umanità, għal ġid tal-bnedmin, għal ġid ta' xulxin, illi aħna nkunu kapaċi nagħmlu xi ħaġa, proġett, ħidma flimkien. U din ukoll qed tkunu qed nwettqu din ix-xewqa ta' Ġesu ħajkunu ħaġa waħda. Ħajkunu lkoll ħaġa waħda f'din il-ħidma. Issa ħidma relatata ma' dak li huwa aspett ta' twemmin hija anki l-ħidma ta' evanġelizzazzjoni. Il-ħidma anki pastorali. Il-ħidma flimkien allura fl-ambjenti kollha tal-Knisja li aħna bħala komunità nagħtu xhieda ta' ħidma flimkien. Din tfisser li nkunu qed inwettqu it-talba ta' Ġesu ħajkunu lkoll ħaġa waħda u nagħlaq. Hemm ukoll xi ħaġa oħra li anke meta ma nkunux fiżikament ħdej xulxin u flimkien, anke meta jien nkun forsi l-bogħod mill-persuna,
xorta nista' nkun ħaġa waħda mal-persuna. Billi nħalli spazju fil-ħsieb tiegħi biex naħseb f'dik il-persuna. Billi nħalli ftit spazju fil-qalb tiegħi biex inġorr lil dik il-persuna mal-ġurnata u fil-ħajja tiegħi. Ejjew għalhekk nistaqsu lil nafusna llum, jien x'qed nagħmel biex din ix-xewqa daqshekk qawwija ta' Ġesu fit-talba tiegħu quddiem il-Missier ħankunu lkoll ħaġa waħda biex din it-talba inkun verament qed nagħmilha tiegħi, qed naħdem fuqha u qed ngħixha. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Għall-għaqda fl-imħabba fost dawk kollha li jemmnu fi Kristu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-paċi u l-ftehim fil-qasam politiku, soċjali u ekonomiku nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-ħarsien tal-qdusija tas-sagrament taż-żwieġ u tal-għożża tal-ulied nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għas-sinċerità fi qlubna ħalli l-Ewkaristija tkun sinjal ċar tal-isforz tagħna biex nadru u nifhmu lil xulxin nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej, għedna nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U Alla għajn ta' kull għaqda ħadd ma jista' jgħix fl-imħabba tal-aħwa jekk qabel ma jkunx maqut miegħek. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek li hu r-rabta tal-għaqda vera biex ibiddilna f'umanità ġdida, ħielsa u maquda fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet, wara li nnifsu bid-der lid-dixxipli tiegħu kollha, u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli, jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdukum iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Joe li qed jgħinu l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek b'mod speċjali il-morda kollha. Ħenna lina l-koll nitolbuk u agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħarisx lejn tnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex il-misteri qaddisa li rċevejna jagħtuna l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema u jġedduna bis-sem li nieħdu fihom, ħalli jkun jistħoqilna niksbu id-doni tal-Ispirtu qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà tat Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlisejna u jqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum,
Afrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa tagħma tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom.
jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna, missier eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' dar, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, għafrilna nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li n-qaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem, is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej. U għarus tal-Verġni Marija li l Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu lil Alla għalina. Nitolbu.
U Alla li b'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.